Il-Partit Nazzjonalista jimmira għat-tielet sinġu fl-elezzjoni għall-Parlament Ewropew, mhux għan-numru iżda għaliex il-fatti juru li l-MPs eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista dejjem ħadmu aktar minn dawk tal-Partit Laburista. U dan minkejja li dejjem kienu żewġ Ewroparlamentari kontra 3 u 4 eletti mill-Partit Laburista fl-2004 u l-2009. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Saint f'intervista ġiet ippubblikata fil-Gazzetta Il-Mument ta' din il-ġimgħa. Il-mira tagħna ta' 3 deputati hi għaliex aħna nemmnu li jekk ikollna 3 deputati nistgħu nagħmlu ħafna iżjed. Għamilna tant b'żewġ deputati, mela jekk inkunu rappreżentati bi 3 deputati ara x'jistgħu jagħmlu iżjed ir-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew biex ikunu wkoll it-tarka tal-poplu Malti meta hemm bżonn. Dwar il-kampanja tal-Partit Nazzjonalista għal din l-elezzjoni, Chris Saint qal li l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista hi waħda modesta li se tkun iffukata fuq in-nies blaqat fil-lokalitajiet u mhux fuq il-billboards u x-xinxilli. Dam differenza ma' dik tal-Partit Laburista li qed jibbombardi lill-votanti billboards u reklamar qawwi fuq l-istampa, il-mezzi tax-xandir u l-internet. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kompla li l-kampanja issegwi il-ħidma li diġà għamlu l-kandidati f'dawn l-aħħar ġimgħat blaqat kontinwi fil-komunitajiet. Kif jgħid tant tajjeb il-kap tal-partit, aħna rridu li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun il-partit tan-nies. Nerġgħu nkunu l-partit tan-nies jekk jirnexxielna nikkuntattjaw l-akbar ammont possibbli ta' nies. Jekk jirnexxielna mmorru fl-akbar numru ta' lokalitajiet possibbli. Chris Saint saħaq li l-Partit Nazzjonalista mhux se jonfoq flus li m'għandux u f'dan l-isfond li se ssir il-maratona ta' ġbir ta' fondi fl-ewwel ta' Mejju li ġej. Se tkun okkażjoni oħra fejn se niftħu beraħ il-bibien tad-Dar Ċentrali propju fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali u hija fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali għax minn hemm se naraw ukoll id-donazzjonijiet li se jidħlu u allura l-bażi li se jkollna biex aħna nkomplu norganizzaw l-attivitajiet biex aħna nkomplu nwasslu l-messaġġ tagħna mill-ewwel ta' Mejju sal-24 ta' Mejju. Il-fondi miġbura se jgħinu l-Partit Nazzjonalista jiffinanzja din il-kampanja u jwassal il-messaġġ tiegħu u jkun f'kuntatt dirett man-nies. Dwar is-slogan tal-Partit Nazzjonalista Malta Aħjar, Chris Saint qal li dan il-messaġġ huwa awgurju biex il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin titjieb u dan għandu jkun l-ideal ta' kull minnu ġenwin fil-politika. Il-messaġġ tagħna, il-messaġġ ta' Malta Aħjar hija dik li aħna nixtiequ lil dan il-pajjiż. Issa il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel ukoll il-mistoqsija jekk b'dak li jagħmel Muscat u l-gvern tiegħu fl-ewwel sena fl-ewwel 14-il xahar ta' gvern ġabx lil Malta aħjar milli kienet qabel. U m'hemmx dubju li f'diversi oqsma Malta pajjiżna ma mexiex il-qudiem u dan minħabba id-deċiżjonijiet żbaljati, id-deċiżjonijiet ħżiena illi ħa wkoll Muscat u l-gvern tiegħu matul dan il-perjodu. Mitlub janalizza din l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista qed iħaddam kampanja iffukata biex jiltaqa' man-nies fil-lokalitajiet u jidher li l-messaġġ li qed iwassal il-Partit Nazzjonalista qed jintlaqa' tajjeb mill-pubbliku.